Wara xahar immarkat minn 4 mwiet fit-toroq tagħna, il-Ministru tat-Toroq Aron Farrugia qed jibqa' jagħżel illi jaħrab lill-midja u l-ġurnalisti tant li fit-tmiem il-ġimgħa naqas milli jipparteċipa fil-programm tal-Professur Endru Azzoppardi fuq ir-Radju 103. Minflok aċċetta l-istedina u mar wieġeb dwar l-inċidenti li qed ikollna u nuqqas ta' sigurtà fit-toroq tagħna, Aron Farrugia għażel li jibgħat email fejn insista li l-Gvern qed jagħmel il-parti tiegħu. Il-Ministru kien qed iwieġeb serje ta' domandi bil-miktub li ġew mibgħuta minn Endru Azzoppardi nnifsu. Baron Farrugia imkien ma jagħmel referenza għas-sejħa biex isiru speed cameras fir-rotta tas-CenturyLink. Dan apparti illi baqa' ma ndirizzax il-fatti li f'pajjiżna hawn diversi barriers li qed ikunu ta' periklu għas-sewwieqa tal-muturi. Fl-email tiegħu Farrugia jinsisti illi t-toroq qed jinbnew bi standards internazzjonali, filwaqt illi jistqar illi f'din il-kwistjoni kollha l-akbar sfida hi l-imġieba tagħna l-koll. Il-Ministru qal illi huwa għandu l-viżjoni u l-enerġija u tenna illi qed naraw qabża fil-kwalità fil-mod kif qed isiru t-toroq. Matul is-sena li għaddiet it-toroq Maltin irreġistraw 28 fatalità, rekord nazzjonali assolut f'dak li għandu x'jaqsam imwiet ikkawżati minn inċidenti ta' traffiku. Din is-sena biss diġà kellna 7 imwiet fit-toroq ta' pajjiżna, dan apparti ammont akbar ta' inċidenti xahar wara l-ieħor li qed iħallu persuni feruti u ħudd minnhom b'diżabilità permanenti. U quddiem din is-sitwazzjoni il-Ministru Aron Farrugia dejjem skont ir-risposti li ta' lil Endru Azzoppardi permezz ta' email qed iwaħħal fiż-żieda fil-karozzi fit-toroq u fiż-żieda tal-popolazzjoni.